poezija qasira imma li kienet tfisser ħafna. Kollox għandi lest. Kollox għandi lest. Bagalja ta' uġieħ, passaporta jiem minna ruċuħ u portafol ta' solitudni. Sal-biljett li taqtaw darba bla ritorn. Kollox għandi lest. U memx li jasal l-ajruplan. Poezija fejn sejjer. Fejn sejjer, xerrejta l-illużjoni, bil-frix ħollim marbut ma' felli qamar. U l-weraq marit jitfarfar waħda minn fommok midbil. Passejn it-tifel tqalu ċomp. U tqanqilit ħamiem saru bebbux li ma jqorbu qatt fejn għandhom jaslu. Fejn sejjer? Fejn ser tfittex il-ward, fixtiewi fkieren ta' ħajjietek? Fejn sejjer? Fis-sija miġnuna ta' tluq meta l-grillu jibda jwerzaq u l-ksieħ jintrabat anakonda matul ġismek. Fejn sejjer? Meta l-għodwit tajnejk jifqu jixxenqu rebbijiet mitlufa u ħabta u sabta jaqgħad xpar fil-jum ħabbar difnietek. Fejn sejjer? Fejn sejjer? Fejn sejjer? Poezija li turi l-isfortuna ta' min ibaħħar minn bnadijiet oħra biex jisib xi ħaġa biex jitrejaq bija għal ħajja. Nitkellem fuq l-immigrazzjoni, l-immigranti. U l-poezija jisimha Irsala mill-baħar. Irsala kif teżisti fil-Malti wkoll tfisser ittra. Qed jitkellem wieħed minn dawn in-nies. Aħna maħniex mustada ħut. Imma jitsma nidbandlu mal-kurrent f'dal-baħar u d-daħbien u nsibi. Il-eħħen dan tiċribi. Fil-ħodor ta' ħajjitna salpajna f'biċċa oxra, qamar il-lejl kejjieni. U meta għadna nqorbu sibna il-mewġ keffieni. Xtaqna li kieku niqbu, mibtuna u mħadna fil-ħliel u fil-kennija mal-qajla li jrabbuna, ikabru u jramuna, bl-imħabba iqadruna. Għajjid il-ġliet u s-saram li ħakmuna, maslut il-ġuħ u s-saħaq li sikmuna. Intom li nsejtuna. U ma ġejtu xtatu lajnuna. Għalfejn din id-barrija? Fejn tliftu il-ħennija? Fejn sortu il-modrija?